In-nuqqas tal-gvern fid-dil tal-isptarijiet issa qed isir kompliċità u minflok għamlu xogħolhom dawn ħadu flusna u daħluhom f'buthom. Hekk sostna d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija b'reazzjoni għal dak li ġie żvelat mis-Sunday Times of Malta dwar il-miljuni tal-euro mħallsa minn but il-poplu mingħand il-gvern lil Vitals Global Healthcare. Flejjes li ħut minnhom fl-istess ġurnata dew minnu fih għand il-kumpanija Bluestone Investments. Adrian Delija spjega li bil-liġi ma jistax ikun il-flus moddija lil Vitals mingħand il-gvern jgħaddu fl-istess jum għand ix-shareholders. Dan hekk kif il-flus tal-inqas għandhom jitqasmu wara s-sena finanzjarja flus illi għandhom jitqasmu mill-profitti. U nafu minn dak li ġie pubblikat s'issa mill-kawża li jiena ftaħt illi dawn ma kinux qed jagħmlu qlieħ. Mela qatt ma jasetgħu jieħdu profitti, jiġri dawn kienu qed jiksru. Mhux biss il-parti kontrattwali li ma jagħmlux ix-xogħol, imma anke l-liġi fejn qed jixorbu mill-kumpanija tagħhom stess. ċoe mill-flejjes illi tħallsu mingħand il-poplu Malti biex ix-shareholders l-azzjonisti is-sidin jieħdu l-flus huma u mbagħad iħallsu lil min jidhirlhom jew ma' min kellhom obbligi li jħallsu. Adrian Delija fakkar li sal-aħħar tas-sena qed jistenna żvolta deċiżiva fil-kawża l-qorti li fetaħ huwa stess rigward dan id-deal skandaluż. Ta' filwaqt li d-deputat nazzjonalista Jerome Caruana Cillian insista li jekk kif issa qed naraw qudiemna dan is-serq ta' miljuni ta' euro minn flus il-poplu lill-familji Maltin u Għawċin il-gvern qed jgħidilhom biex jissikkaw iċ-ċinturin. Mhux hekk biss, iżda insista li minflok jara kif se jiġbor lura il-miljuni ta' euro illi kontinwament qed jagħmel tajjeb għalihom il-poplu, Roberta Bela qed iżur fuq il-Ministri tiegħu u jitlobhom jaraw kif se jaqtaw 200 miljun euro mill-budget illi wieħed għal din is-sena. Qed idur fuq il-Ministri tiegħu u jgħidilhom minn fejn ħajnaqsu 200 miljun euro mill-budget allokat għall-familji u n-negozji. Dik ir-realtà l-ewwel mistoqsija tkun minn fejn se jonqsu dawn il-200 miljun. U allura fil-waqt li dawk illi serqu l-miljuni qisu xejn mhu xejn, lilek lil ħaddiem lin-negozjant lis-self-employed qed iġalek tissikka ċ-ċinturin. Di mhix aċċettabbli. Id-deputati nazzjonalisti appellaw lid-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne flimkien mal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana sabiex jispjegaw immedjatament fejn marru dawn il-miljuni tal-euro.